Planet Hollywood, isem internazzjonali rinomat fis-settur tal-ospitalità b'numru ta' ristorants fl-Amerika u fl-Ewropa, issa jinsab Malta wkoll. B'investiment ta' €2 miljun, Planet Hollywood se jiftaħ uffiċjalment l-ewwel ristorant f'Malta fil-kumpless Baystreet San Ġiljan is-Sibt li ġej. Ir-ristorant tematiku se jkun qed jesebixxi memorabilia minn films fothom, kustumi ta' Assassin's Creed, Popeye u Moulin Rouge, kif ukoll affarijiet minn settijiet ta' films bħal Harry Potter u Lord of the Rings. Il-ħitan huma mżejna b'ritratti ta' xeni minn films miġbuda f'Malta. U r-ristorant għandu l-uniku kamra state of the art f'Malta li fija se jintwerew films u li se tintuża minn ċelebritajiet Maltin u barranin. Waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-ftuħ li fija kienu mistiedna mart il-Prim Ministru Michel Muscat, il-Ministru Chris Cardona, bosta ċelebritajiet lokali kif ukoll John Bradley West u Pilaw Esbik, żewġ atturi mis-serje televiżiva Game of Thrones, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li permezz ta' dan l-investiment se jsaħħaħ isem Malta fuq il-mappa globali. Il-Ministru Mizzi semma kif permezz tal-kollaborazzjoni mal-Kummissjoni Maltija għal-Films se jkomplu jattiraw aktar films lejn il-Gżejjer Maltin, għaliex l-għan ewlieni huwa li f'Malta jkollna industrija tal-films ta' klassi għolja. Il-Kummissarju Malti għal-Films, Johan Grek, qal li l-Kummissjoni se tkompli ssaħħaħ l-industrija tal-films f'Malta u li post tematiku bħalma huwa Planet Hollywood se jolli l-livell tal-ospitalità f'Malta, mod speċjali fin-niċċa turistika li tiffoka fuq iċ-ċinema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.